illi bħala Vigarju Ġenerali ta' Djoċesi tagħna ta' Għawdex qed imexxi din il-konċelebrazzjoni tal-lum fl-okkażjoni tal-Festa ta' Kristu Re. It-tislijiet ta' Monsisqof Anton Tewma li l-lejla ma setax ikun magħna biex jippresidi dan it-talb u din l-Ewkaristija. Nixtieq fisimkom nwaslulu l-awgurju tagħna għal fejqan ta' malajr ħalli jkompli jaqdi il-Ministeru tiegħu bħala ir-raj spiritwali tad-Djoċesi tagħna. Eżies saċerdoti, persuni konsagrati u lajċi miġbura l-lejla f'dan is-santwarju għażejs tal-Madonna ta' Pinu. Il-lejla nġbarna flimkien mhux biss biex niċċelebraw il-festa ta' Kristu, Sultan tal-ħolqien kollu, iżda wkoll biex niftħu qalbna ħalli nkomplu mexjin flimkien bħala Knisja Djoċesana. Flimkien għandna missjoni komuni, mibnija fuq il-pjan pastorali għal din is-sena, waqt li kien fuq il-mejda magħhom. Kemm hu xieraq li l-kol kemm aħna fuq livell ta' djoċesi, parroċċi, għaqdiet, familji, inħadnu u nippruvaw impoġġu fil-prattika dan il-motto biex ma jibqgħux biss kliem sabiħ, imma azzjoni li tkompli tibnina, tikkonvertina u tqaddisna. Dawn il-kelmiet insibuhom fil-ġrajja ta' Emmaus. Dan hu mument ta' għarfien ta' Kristu, ta' komunjoni miegħu u ta' missjoni. F'din il-festa aħna nistqarru li dak li hu fuq il-mejda magħna mhuwiex biss kumpann tagħna u r-Re, imma Re li t-tron tiegħu u s-salib, li l-kuruna tiegħu hi tax-xewk u li l-ġest regali tiegħu u li jaqsam il-ħobs mal-midinbin ma' dawk li qegħdin ifittxu s-sens tal-ħajja, ma' dawk li huma għajjina, ma' dawk li huma imweġġa. Il-Vanġelu tal-lum li għadna kemm smajna jurina l-akbar ġbija sorprendenti ta' xi jfisser tkun sultan. Ġesu imsallab, imżeblaħ, majjar, sfidat. Iżda minkejja dan Ġesu isalta mis-salib permezz tal-maħfra, tal-ħnina u tal-imħabba. It-tema tas-sena pastorali tistedinna nikkontemplaw dan is-sultan fi ġbija ta' Ġesu li joqgħod bil-qiegħda fuq il-mejda magħna, jismana ifejjaqna, jaqsam magħna l-kelma tiegħu, jirrikonċiljana miegħu, jgħallimna u jibatna. Inħallu dawn iż-żewġ bijat, ir-Re imsallab u r-Re bil-qiegħda fuq il-mejda, isawru s-sejħa tagħna bħala Knisja Djoċesana. Is-saltna ta' Kristu hi murija fid-djufija. Fil-Vanġelu nisimgħu kif il-mexxejja, is-soldati, il-folla jiddieħku b'Ġesu. Salva lill-oħrajn, ħajsalva lilu nnifsu jekk dan hu l-Messija il-maħtur ta' Alla. Hi tassew ironika. Jitolbu li Ġesu jipprova li hu sultan billi jinżel minn fuq is-salib, billi juri s-seta tiegħu, billi joħroġ rebbieħ skont kif jixtiequh huma. Imma s-sultan jagħżel triq oħra. Il-vera seta tiegħu hi li jagħti lilu nnifsu. Is-saltna tiegħu hija l-qawwa tal-imħabba mhux il-vjolenza. Is-seta tal-ħnina mhux id-dominju. L-unika persuna li tara fis-saltna tiegħu fuq is-salib hija l-ħalliel it-tajjeb. Fl-aħħar mumenti ta' ħajtu idur lejn Ġesu u jgħidlu ftakar fija mulej meta tidħol fis-saltna tiegħek. U Ġesu iwieġbu, illum tkun miegħi fil-ġenna. L-imħabba tirbaħ fl-aktar mument ta' dlam. It-tama tirbaħ fl-aktar mument ta' disperazzjoni. Dan id-dialogu jurina il-qalb tas-sultan tagħna.
sultan li jisma anke meta hu fl-agonija, sultan li jilqa anke fl-aħħar mument, sultan li jsaltan permezz tal-maħfra, sultan li jagħti tama, jaħfer u jħobb. Jekk dan hu s-sultan tagħna, allura dan irid jimmarka l-identità u l-missjoni pastorali tagħna. Kristu Sultan joqgħod bil-qiegħda fuq il-mejda magħna. Il-motto pastorali tagħna waqt li kien magħhom fuq il-mejda jurina verità li tirrepeti ruħha tul il-Vanġeli kollha. Ġesu li joqgħod bil-qiegħda u jaqsam il-mejda mal-bniedem. Il-Vanġeli juruna lil Ġesu spiss fuq il-mejda ma' xi ħadd, fil-mejda mal-midinbejn fid-dar ta' Levi, mal-Fariżej li ma kinux jifhmuh, fid-dar ta' Marta, Marija u Lażru il-ħbieb tiegħu, fuq il-muntanja jitma' l-eluf, fl-aħħar ċena mad-dixxiepli tiegħu u wara l-qawmien f'Emmaus u fuq ix-xatt tal-Baħar tal-Galilija iħejji l-ikel għal ħbiebu. Li toqgħod fuq il-mejda jfisser tidħol f'komunjoni. Il-mejda hi l-post fejn niltaqgħu, fejn nieklu flimkien, iżda wkoll fejn insiru nafu lil xulxin, fejn nitkellmu u nisimgħu, fejn nagħtu u nirċievu. Meta fluqa naqraw waqt li kien fuq il-mejda magħhom ħajl ħobs, birek, qasam u tawulhom, m'għandniex biss deskrizzjoni ta' ikla, imma rivelazzjoni ta' dak li l-Knisja trid tkun. Il-mejda ta' Emmaus tgħidilna li l-Knisja trid tkun post ta' preżenza fejn Kristu wirxu xtat jiltaqa' magħna. Post fejn narfu lil Kristu, fejn il-qlub tagħna mifxula jerġgħu jixelu bin-nar tal-ħeġġa. Post ta' komunjoni fejn dawk li huma mifruda jerġgħu jingħaqdu flimkien. Post ta' missjoni għaliex minn dik il-mejda iż-żewġ dixxiepli marru jiġru lura lejn Ġerusalemm biex jagħtu l-bxara tajba. Dan hu l-qalb tal-pjan pastorali tagħna. Il-pjan pastorali jusejħa biex il-Knisja tagħna issir tixbaħ lil din il-mejda, il-mejda ta' Ġesu. Inkunu Knisja fejn in-nies tħossha milquwa, mismuwa, imfejqa, mitmuwa u mibgħuta. Il-mejda tal-Knisja hi l-post fejn aħna niltaqgħu flimkien. Kristu Sultan jistieden lill-Knisja kollha tagħna biex nibnu mhux Knisja tal-ħitan imma tal-imwejjed. Il-mejda hija l-ewwel nett post fejn iseħħ is-smigħ. Fil-ġrajja ta' Emmaus Ġesu jisma' u jimxi mad-dixxiepli u jismagħhom. Iħallihom iferru dak li hemm f'qalbhom mimlija konfużjoni, diżappunti u tamiet. Il-pjan pastorali jisejħilna biex bħala Knisja inkunu spazju fejn iseħħ smigħ tas-sew. Il-Knisja li tisma' hi Knisja li kapaċi tħobb, tikkonverti, tikber, tiddixxerni. Il-mejda hija post fejn joħorġu l-weġat u jibda jseħħ il-fejqan. Id-dixxiepli fit-triq ta' Emmaus kienu imweġġa. Il-ħolm tagħhom tkisser, kienu mimlija biża' u sens ta' telf. Imma Kristu jimxi magħhom. Dan għandu jkun l-atteġġjament tagħna. Nimxu mal-persuni fil-weġat tagħhom. Weġat spiritwali, emozjonali, familjari u forsi weġat li beduhom ukoll mill-Knisja. Il-mejda hija post fejn il-kelma tiġi maqsuma. Ma kinitx imkebsa qalbna ġewwa fina jgħidu id-dixxiepli ta' Emmaus lil xulxejn.
Il-kelma ta' Alla trid tkun nar ħeġġeġ fil-ħidma pastorali tagħna. Iddawwal id-deċiżjonijiet, tifforma l-kuxjenzi, tispira l-kreattività fil-ħidma ta' evanġelizzazzjoni. Il-mejda hija l-post fejn l-Ewkaristija tirrivela l-preżenza ta' Kristu. F'Emmaus u fil-qsim tal-ħobs li d-disċipli jarfu lil Ġesu. Kull inizjattiva pastorali trid titlaq mill-Ewkaristija u twassal għall-Ewkaristija fejn Kristu jitma' lill-poplu tiegħu. Il-mejda hija post minn fejn tibda il-missjoni. Meta d-disċipli jarfu lil Ġesu, telqu minnu fih lura lejn Ġerusalem. Anke aħna bħala djoċesi, parroċċi, għaqdiet, komunitajiet insara, saċerdoti, reliġjużi, lajċi, il-kol kemm aħna rridu niskopru dejjem mill-ġdid dejn l-enerġija missjonarja. Niġru bil-ferħ biex inwasslu l-Evanġelju. Illum tkun miegħi fis-saltna. Is-saltna ta' Kristu tibda illum mhux għada. Il-kliem tal-ħallil it-tajjeb u t-tweġiba ta' Ġesu ifakruna li s-saltna ta' Kristu għandha żewġ dimensjonijiet, dik eterna u dik fi żmien, dik tal-futur u dik ta' issa. Anke llum is-saltna ta' Kristu tidher fil-Knisja tagħna meta minnu waħdu isib komunità, il-foqra jsibu l-għajnuna, iż-żgħażagħ isibu skop u direzzjoni, il-familji jingħataw tama, il-morda jsibu kompassjoni, il-midinbejn jiksbu il-maħfra u l-Ewkaristija ssir iċ-ċentru tal-ħajja tal-parroċċja. Inħarsu il-qudiem bit-tama. Il-ġublew tat-tama qiegħed joqrob lejn it-tmiem, iżda it-tama tibqa'. Kif jgħallimna San Pawl, it-tama ma tqarraqx bina, spess non confundit. Allura inħarsu il-qudiem bit-tama. Ejjew naħdmu biex kull parroċċja tkun bħal mejda ta' Emmaus, fejn Kristu jimxi magħna, jismana, ifejjaqna, jgħallimna, jitmana u jibatna. Aħna s-saċerdoti ma nibżewx impoġġu bil-qiegħda anke ma' min m'għadux jiġi l-Knisja biex nuru li għal Kristu ħadd mu barrani. Naħdmu biex il-familji ikunu aktar flimkien fuq il-mejda, fejn it-talb u l-ikel ta' kuljum, fejn l-imħabba imejxa bil-ferħ, fejn il-maħfra imaġuna mal-imħabba, fejn il-fidi pedament li jibni l-għaqda. Noqogħdu fuq il-mejda maż-żgħażagħ tagħna biex nisimgħu l-mistoqsijiet tagħhom, id-dubji u l-ħolm tagħhom, ix-xewqa tagħhom għal ħajja bis-sens. Waqt li narfu lil Ġesu fuq il-mejda, inħalluh jibatna. F'din il-festa ta' Kristu Sultan, inġeddu l-weda tagħna li nħallu lil Kristu isaltan f'qalbna, fil-familji tagħna u fil-komunitajiet tagħna. U nagħmlu dan billi impoġġu mal-mejda miegħu. Inħallu l-kelma tmissna, nilqgħu il-fejqan tiegħu u mmorru nħabbru l-bxara tajba. Jalla s-saltna tiegħu tikber f'qalb kull wieħed u waħda minna fil-parroċċi tagħna u fid-djoċesi għażiża tagħna. Amen. Hemmhekk mela smajna lil